Fiż-Żejtun ġie inawgurat il-proġett l-annimali parti mill-komunità wkoll. Dan il-proġett li sar b'investiment totali ta' 25,000 euro jinkludi park għall-Klieb bis-swit ġnien iż-Żgħożija. Dan l-investiment kien ikkofinanzjat ukoll minn Greenpak. Dan tħabbar waqt konferenza stampa indirizzata mill-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u s-Sindku taż-Żejtun Doris Abela, fejn intqal kif parti minn dan il-proġett ġie finanzjat permezz tal-iskema ta' għajnuna għall-Kunsilli Lokali. L-iskema Local Council Care Fund hija importanti u għamlet ħafna u ħafna ġid lill-Kunsilli fir-rigward tal-benessere tal-annimali. Fejn hawn ukoll fiż-Żejtun tajna somma ta' flus li qiegħda tintuża parti minnha għal dan id-dog park u parti minnha għal ta' strej. Is-Sindku Doris Abela qalet li dan il-proġett kien tant mixtieq, tant li diġà beda jintuża. Hija saħqet li sar ukoll passaġġ mad-dawra sabiex sit il-kelb ikollu fejn jimxi flimkien mal-kelb tiegħu f'ambjent xieraq. Kenna rispons tajjeb ħafna fil-fatt diġà qed jiġi frekkwentat sew mir-residenti illi jrabbu il-klieb u dak huwa l-iskop illi aħna qegħdin nagħmlu dawn il-proġetti fil-komunità. Is-Sindku komplet tajt li l-Kunsill qed iżomm komunikazzjoni kontinwa ma' dawk li jisimgħu l-annimali tal-lokal sabiex jaraw x'inhuma l-ħtiġijiet tagħhom u kif jistgħu jkunu ta' għajnuna għalihom. Apparti minn hekk il-Kunsill qed jieħu ħsieb iħallas il-mediċina fost oħrajn. Il-Kunsill Lokali taż-Żejtun se jagħmel aktar inizjattivi biex jitqajjem għarfien dwar kif wieħed għandu jħossib il-qtates li jgħixu barra. U fil-futur se jiġu installati cat shelters f'postijiet strateġiċi għal qtates li jgħixu barra.